Nemmen li din l-inizjattiva hija waħda mill-iktar inizjattivi importanti li ħal Ministeru tiegħi f'dal-aħħar snin. Ġew votati 2.4 biljun euro fil-programm Ewropa Kreattiva biex jiġu utilizzati mill-qasam kulturali u kreattiv. Naturalment biex inti tittieħi għal dawn il-fondi hemm proċess kompetittiv u allura huwa importanti li l-gvern jkollu strutturi biżejjed sabiex jassisti u jgħin lill-individwu jew dik l-entità sabiex takkwista dawn il-fondi. Ikkuntatti hawnna u aħna mill-informazzjoni li tagħtina l-Aġenzija nkunu nistgħu dejjem ngħinukom. Kontent ukoll b'mod partikolari li din derba għall-ewwel derba hemm ukoll programm biex jgħin lill-media, l-free media u l-ġurnaliżmu. U nistenna wkoll li l-free media jabbiċinaw il-dekasteru tiegħi biex għandna ngħinuhom jippeċepixxu ngħinuna finanzjarja li tant għandhom bżonn. Kif ukoll nħeġġu kull min involut fid-dinja tal-arti u l-kultura jagħmel l-istess.